Bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena seħħew total ta' 4187 inċident fit-toroq ta' pajjiżna, żieda ta' 14.5% meta wieħed iqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dawn iċ-ċifri ħarġu mill-istatistika li kienet ippubblikata mill-NSO fejn joħroġ ċar illi l-akbar ammont ta' inċidenti ta' traffiku seħħew fin-naħa ta' fuq ta' Malta. L-istatistika għat-tielet kwart tas-sena 2019 turi illi kellna 3 persuni illi mietu f'inċidenti ta' traffiku. F'każ wieħed biss, il-vittma kien sewwieq, l-oħrajn kienu passiġġieru persuna li ttajret fit-triq. 2 minn dawn il-fatalitajiet seħħew f'Għawdex. Bħala total, fl-ewwel 9 xhur tas-sena, it-toroq Maltin ħallew 10 vittmi. Bejn Lulju u Settembru kien hemm total ta' kważi 450 persuna li weġġew f'inċidenti ta' traffiku, b'39 ikunu sewwieqa li ġarbu ġrieħi gravi. L-akbar numru ta' inċidenti ta' traffiku kien rappurtat f'Birkirkara.